Matul il-jum tas-sibt ingħatat l-aħħar tislima lil Olivia Wojnowska, it-tifla Pollakka ta' 13-il sena li tilfet ħajjita b'mod traġiku wara li nġarret minn mewġa qawwija fiċ-ċirkewwa, traċedja li ħallit pajjiż ixxukkjat. Il-funeral tagħha sar f'Magdalens fil-Polonja u ġibet leħ folol kbar ta' nies li jinġabru biex jagħtuha l-aħħar tislima. Il-qudiesa bdiet tal-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar fil-Knisja ta' Santa Marija Maddalena, iżda n-numru ta' dawk preżenti kien tant kbir li ħafna minnhom kellhom jibqaw barra l-Knisja. F'atmosfera ta' silenzju u riflessjoni il-folla selmet lil tifla li ħajjita intemmet kmieni wis. Tul il-passaġġ sal-artalt qiegħed tapita fjuri bojot bħala simbolu tal-innoċenza u l-purità ta' Olivia. Matul iċ-ċerimonja xxejni kienu taqsim il-qalb, praba, ħbieb, sħaba tal-iskola u membri tal-komunità lokali il-koli naqdu fin-niket u id-dwejja. Fl-omelija tiegħu il-qassis kellem dwar it-tama u l-fidi u fakkar lil dawk preżenti li skont it-talim nisrani il-mewt mhix it-tmiem. Il-qassis irrimarka li l-firda minn Olivia hija diffiċli ħafna, speċjalment għall-ġenituri tagħha u ħuta għax minkejja li ħajjita kienet qasira hija ħallit marka f'qalb dawk kollha li kienu jafuha. Wara l-quddiesa l-katavru ta' Olivia ġie akkumpanjat saċ-ċimiterju parrokjali fejn ġiet midfuna. Għaldaqstant f'pajjiżna ftit jiem wara l-instab il-katavru tat-tifla saret quddiesa għall-memorja tagħha. Dan apparti l-komunità Pollakka marret fil-post fejn seħħet it-traċedja u poġġew fjuri u xemat bilan li fakru il-memorja tagħha.